Il-Prim Ministru Joseph Muscat baqa' l-iktar mexxej politiku f'dat f'pajjiżna. Dan jirriżulta minn stħarriġ tal-opinjoni Pubblika, ippubblikat fuq The Malta Independent tal-ħadd. Fil-faċċata tal-gazzetta jingħad li minkejja kontroversji riċenti, il-Prim Ministru ħareġ iktar b'saħħtu. Fil-fatt il-Prim Ministru saħħaħ ir-rating tiegħu meta mqabbel mal-aħħar stħarriġ li għamlet l-istess gazzetta. L-aħħar stħarriġ ta' din il-gazzetta kien sar f'Mejju ftit qabel l-elezzjonijiet tal-Parlament Ewropew. Fl-eqqel tal-attakki negattivi mill-Partit Nazzjonalista u Simon Busuttil fil-konfront tal-Prim Ministru u l-Gvern, il-gazzetta għamlet stħarriġ ieħor. Dan f'perjodu fejn kien hemm il-każ Paul Sheehan, attakk mill-Partit Nazzjonalista dwar il-Power Station, kif ukoll ġimgħat wara li sar il-Baġit 2015. Jidher li l-mod kif mexa l-Prim Ministru f'dawn iċ-ċirkostanzi wassal għall-approvazzjoni tal-pubbliku. Fil-fatt 57.9% tal-elettorat qal li għandu iktar fiduċja f'Joseph Muscat. 25.4% biss qalu li għandhom iktar fiduċja f'Simon Busuttil u 16.7% f'ħadd. Filwaqt li żdiedu dawk li għandhom iktar fiduċja f'Joseph Muscat, naqsu dawk li qalu li għandhom fiduċja f'Simon Busuttil. Jirriżulta wkoll li 59.7% jemmnu li l-Gvern qed jagħmel biċċa xogħol tajba u hawn ukoll kien hemm żieda meta mqabbel ma' Mejju li għadda. Fl-aħħar jiem Simon Busuttil għamel konferenza tal-aħbarijiet li matula qal li l-2014 kienet is-sena li fiha l-Partit Nazzjonalista żied il-kredibilità. Iżda l-elezzjonijiet tal-Parlament Ewropew u l-istħarriġ tal-opinjoni pubblika jiġdu mod ieħor.